done or espresso. Espresso dejjem kien pionier biex kemmilna neżistu bħala program dejjem nippromovu l-artisti lokali u mhux l-ewwel darba li norukom xi video mużikali ta' kanzonetti li jkunu ġew imnedija. U dak li ser nagħmlu flimkien ma' Janice, Mangion li qiegħda miegħi hawnhekk. Merħba Janice. Hello. Kif inti? All right, nisa naqra niltaqgħu, ovvjament. Qegħdin bid-distanza ġifri tħadd bil-maskri l-istess għamel onorevoli Alex Muscat aktar qabel ġifri imma mbagħad aħna nżommu d-distanza kif jgħidulna anke l-awtoritajiet wara kollox. Konna din nitkellmu waqt li telespettaturi kienu qegħdin insegwu dan il-messaġġ promozzjonali kif anka intom bħala artisti, bħala kantanti kellkom tagħmlu pass lura, ġifieri tiġijiet, kunċerti, xi kultant biex tagħmel diski ġodda hux vera. Affettwat. Affettwat ħafna hux. Fil-fatt anke il-kanzunetta kienet suppost ser titlesta bejn frar Marzu u frar Marzu inqala da kollu. Inqala inqala kulħadd ġewwa. Qatt ma tob sora, fil-fatt għalhekk ħriġt bil-kanzunetta, naħseb hija l-ewwel kanzunetta bil-Malti li ktibtiena. Huwa fuq dan kollu li qed jiġri bħalissa. Sajjetta fil-Bnazzi. Ekku. U hekki. Ekki. Imma lilin mill-COVID, jiena nemmen li jiena għandi kwotazzjoni partikolari u di dejjem ngħidha, tippruvax issib it-tweġiba għax meta ssib it-tweġiba il-ħajja tbiddillek il-mistoqsija. Vera, vera. U l-ħajja hekki. Jifri tkun miexi u xi kultant jinqala xi ħaġa li inti ma jkollokx kontroll fuqha. Sajjetta fil-Bnazzi. U hekk jisimha din il-kanzunetta. Tgħidilna naqra dwarha. Hija l-ewwel kanzunetta li ktibt jiena bil-Malti. Proset. Ovvjament qatt flok is-soltu kont nieħu lofti jgħi biex immur inkanta l-għawel hemm, ovvjament xi tieġ. Qatt ħanieħu waħdof, ħanikteb il-lirika ta' din il-kanzunetta. Ovvjament kif qatt inti stess fil-ħajja issa vera hawn il-COVID, però kemm il-darba jinqala xi ħaġa li ma nkunux qed nistennewha. Eżatt, jiġru ħafna affarijiet li qatt ma nkunu qed nistennewhom. U għalhekk ħriġ din il-kanzunetta. Jiġri ġejt ispirata hekk, ġejt inti. Ej, viva, ġejt inspirata minn dis-sitwazzjoni fl-aħħar mill-aħħar. Però fija ngħid ukoll li kemm iġġalek tirrealizza meta affarijiet bħal dawn jinqalgħu fil-ħajja kemm kulħadd huwa ugwali, kulħadd huwa l-istess, inti minn inti x'inti fejn hemm speċjalment is-saħħa aħna kollha l-istess. Ekku, ġifieri. Kull min għandu suċċess, kull min m'għandux, kull min taraħ jitbissem, kull min xi darba jew oħra ħajnqala xi ħaġa, sajjetta fil-Bnazzi, ħalli nużaw dan it-titlu. Ovvjament Janice jiena kif taf inti niffollowja ħafna, mhux l-ewwel darba li kont hawnhekk Espresso. Minn qalbna. Inti għandek issalum il-ġurnata repertorju ta' kanzunetti bil-Malti illi telespettaturi żguri li jassoċjaw ruħhom miegħek u mal-lirika. Tibqa' popolari kewba illi bija klassifikajt fit-tieni post fil-Malta Eurovision. Mbagħad wara ġiet Warda. Iwa, ekku. Mhux hekk. Fil-waqt li kowba miktuba l-papa. Warda miktuba għal-mama. Hija kanzunetta oħra sabiħa. Però jien toġobni wkoll. Għandek kanzunetta li ħadd sembja fl-għanja tal-poplu. Għadu mhux il-waqt. Iva. Li wkoll ġiet warajhom. Eżatt, ma tantx insemmiha, però iva x'ma tantx kellna ċans. Ġiet eżatt warajhom. Dik hija kanzunetta li ddedikajta għan-nannu tiegħi. Għan-nannu di. Għan-nannu. Jien inħobb nirrelata meta nkanta nħobb li meta qed inkanta dak li qed inkanta nfissru. Tipo, jagħmel sens, messaġġ li nħossa s-song qed inkanta għal xi ħadd, għal xi ħaġa li ġratli. Iva, dik inkitbet għan-nannu. Kienet kanzunetta oħra l-qalbi ħafna li kont ħadsem biha fl-għanet tal-poplu, kont fraħt ħafna x'inti ma tistennix inti meta tieħu sehem f'kompetizzjoni qatt ma tkun qed tistenna li inti ħadd tagħmel ċertu tip ta' suċċess jew li ħadd mur tajjeb u kont ħadd l-aħjar interpretazzjoni li għalija bħala kantanta kien naħseb unur kbir għax jiena fl-aħħar mill-aħħar inkanta. Ekku, ġifier l-interpretazzjoni hija importanti ħafna. Kewba fetħitlek ċertu opportunitajiet. U jien għadni niftakar meta konti klassifikajt fit-tieni post xi ġimgħa wara kont ġejt Espresso
u telespettaturi bdew jissaqsu ħafna mis-soqsijiet. Waħda mill-mistoqsijiet li kienet ġiet mis-soqsija niftakara ċara kienet jekk issa tibqa' tina aktar kanzunetti bil-Malti. Ekku. Għaliex kewba fetħet ukoll l-opportunità li l-lingwa Maltija tinstema' fil-finali tal-Malta Eurovision. U hawn aħna, kemm insena ddiet issa minn kewba? Naħseb kien fi 2017-18 naħseb konna. Għaddew tliet snin. Eżatt. U bqajt it-tieni kanzunetti bil-Malti, Janice. Iva, dejjem jiena bħala l-karattru tiegħi dejjem indum naħseba naqra jiena bħala karattru jiena minnek. Kont naqra xettika, però nixtieq lil quddiem noħroġ album tiegħi bil-Malti. Album ta' kanzunetti bil-Malti. Nixtieq qiegħda f'moħħi u naħseb bil-mod forsi jekk Alla jrid naslu għalih. Qed iżżid mar-repertorju ġifieri kewba, warda, għadu mhux il-waqt, Sajjetta fil-Bnazzi. Blammenta. Ej qed lek jiena fejn tiegħek. Le, jiena nappoġġjak ħafna. U anka din il-ġimgħa meta din hija kanzunetta Sajjetta fil-Bnazzi li ngħidejt ftit tal-jemilu. U segwejta ġifieri s-sanka t-telespettaturi ħajkollhom l-opportunità li anka jsegwu l-video mużikali. Għax huwa importanti Janice li l-ewwel nett nappoġġjaw il-kanzunetta Maltija. U anka nippromovu il-lirika sabiħa il-Malti sabiħ wis. Ġifieri inti qed li din kienet l-ewwel opportunità tiegħek li tikteb tħarbex il-lirika inti. Iva. Il-Malti sabiħ wis. Sabiħ ħafna. Il-mużika ta' min hija? Il-mużika hija ta' Siprin Kassar u Mark Xikluna li minn hawnhekk nirrangrazzjahom ħafna minn qalbi għax dejjem ikunu warajja f'kull dak li nagħmel. Janice, ħanħalli lit-telespettaturi jisimgħu din il-kanzunetta fil-waqt li inawguralek għaliha li anke tinsema fuq ir-radijiet, tidher anke fuq it-televiżjoni. Il-kanzunetta jisimgħu Sajjetta fil-Bnazzi. Ħan sellem lilek Janice. Grazzi li kont miegħi hawnhekk u anke wassalna lit-telespettaturi tagħna ftit informazzjoni dwar din il-kanzunetta. Kanzunetta ġdida ta' Janice Mangion, Sajjetta fil-Bnazzi. Ġurnata oħra bħall-oħrajn Xrift inħares ftit mill-gallarija Mal-tempata risqa f'ħakkatajn Napprezzaw u ta' kuljum Għax ta' malajr ir-rifnu jqum Il-bir ifur jtiru tjur Li jem fil-qalb Wara l-maltempi